Aktar minn 2500 student u studenta minn 28 skola f'Malta u Għawdeġ bdew jieħdu sehem f'dak li qed jissejħu Malta School Games. F'dawn il-logħob l-istudenti qed jipparteċipaw kontra xulxin f'diversi dixxiplini sportivi fosthom l-atletika, l-awm, il-basketball u l-futbol. Fil-logħob qed jieħdu sehem studenti mill-iskejjel tal-Istat Indipendenti u tal-Knisja f'diversi kategoriji fosthom Under 13s, Under 15s u Under 16s. Il-logħob se jsiru fil-komplessi sportivi ta' Sport Malta tal-Istitut tal-Edukazzjoni u Fiżika fl-Università u faċilitajiet fl-iskejjel. Il-fażi finali tal-Malta School Games se ssir fit-19 u 23 ta' Mejju. TVM News tkellem ma' żewġ studenti li se jirrappreżentaw lil-Kulleġġ San George Preka. Jien nilgħab il-basketball u nemmen li l-isport huwa xi ħaġa vera importanti għal ħajjitna ta' kuljum. U meta l-iskejjel għalu li sa nieħdu sehem fit-3v3, vera ħossejtni ferħana u eġitata biex immur mat-tim tal-iskola nikkompeti. Għalena pjena u futbol u sħabi u hekk meta nisimgħu fuq xi ħaġa sportiva u hekk dejjem nipparteċipaw u nieħdu ħafna pjaċir meta niġi fil-futbol u anke sport oħrajn. Fit-tnedija tal-Malta School Games, il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima qal li f'5 kulleġġi minn 10 diġà kien hemm żieda għal 5 lezzjonijiet fil-ġimgħa tal-PE għal kull student u studenta b'aktar minn 30 għallima ġdid tal-PE. Il-Ministru Grima qal li se jibdew jingħataw ukoll lezzjonijiet ta' ċikliżmu fl-iskejjel primarji kollha tal-Istat. Il-Ministru Grima qal li dawn l-inizjattivi huma parti mill-Istrateġija Nazzjonali tal-Edukazzjoni li fiċ-ċentru tagħha hemm il-ħarsien tal-istudenti.